Il-ġimgħa filgħodu beda twaqqih ta' Dar San Ġużepp fejn Għawdex, binja li mill-orfanatrofju se tinbidel f'dar għall-anzjani. Il-perit Angelo Portelli spjega kif bitwaqqih bdiet l-ewwel fażi tal-proġett. Bdejna bl-ewwel fażi tax-xogħlijiet bitwaqqih tal-binja eżistenti. Kif jitlesta twaqqih tal-binja eżistenti, jibda l-proċess ta' taħmil tas-sit kollu kemm hu biex imbagħad inkomplu għaddejjin bil-bini tad-dar ġdida ta' San Ġużepp, dar għall-anzjani. Il-proġett se jinkludi l-bini ta' 3 sulari, parkeġġ taħt l-art, ristorant, kappella u faċilitajiet oħra. Id-dar tal-anzjani se tiswa mal-1,000,000 euro u se jkun fiha 70 kamra b'żewġ sodod f'kull waħda għal total ta' 140 sodda. Il-Ministru Għawdex Anton Refolo żar ix-xogħlijiet fejn spjega l-importanza ta' dan il-proġett. Proġett illi fl-opinjoni tiegħi ser jimla vojt kbir illi hawn mhux biss f'Għawdex imma wkoll f'Malta. Fejn inti jkollok dar tal-anzjani ta' kwalità u mhux hekk biss, però wkoll inti jkollok section minnha illi sejra tieħu ħsieb il-problema kbira li għandna wkoll fil-Gżira Awċija, il-problema tad-dimensja. Il-proġett kien approvat mill-MEPA fid-9 Ottubru 2014 u se joħloq spazju fejn l-anzjani, inkluż dawk miż-żewġin, jistgħu jgħixu flimkien f'armonija u post sigur, post li f'Għawdex ma kienx jeżisti.